Rita Saliba saret l-ewwel mara Maltija li waslet tal-quċċata tal-Muntanja Denali fl-Alaska li hija l-ogħla muntanja fl-Amerika ta' fuq. Din mhix l-ewwel sfida ta' din ix-xorta l Rita. Fl-ewwel jiem tas-sena Rita rnexxilha titla sal-quċċata tal-Muntanja Aconcagua li hija l-ogħla muntanja fl-Amerika t'isfel. Matul l-aħħar sentejn Rita telet ukoll sal-quċċata tal-Muntanja Kilimanjaro u l-Muntanja Elbrus. Minn dawn l-esperjenzi Rita qalet li l-esperjenza tal-aħħar ġimgħat fl-Alaska kienet l-aktar waħda jibsa. Fuq din il-muntanja it-temp jagħmel ħafna differenza. Eżempju, konna maħlin f'ċerta kampijiet għal tul ta' żmien minħabba riħ qawwi jew snow so ma stajniex nċaqalqu minn kamp għal ieħor. Ukoll hija muntanja remota ħafna. So kuljum eżempju kellna nġorru basket ta' xi 20 kilo fuq darna li tagħmilha muntanja diffiċli ħafna biex timxi minn kamp għal ieħor. Kien hemm mumenti li l-kundizzjoni ħżiena tat-temp qabdu jaqtaw qalb Rita u l-5 xabbaturi l-oħra fil-grupp tagħha. Iżda b'ħafna sforz u reżiljenza irnexxilhom jaslu b'suċċess għal quċċata fit-3 ta' Ġunju. Xabbaturi oħra ma kinux daqshekk ix-xurtjati. Grupp minnhom kellu inċident fil-parti magħrufa bħala Denali Pass li ħalla 3 xabbaturi mejta. Skont figuri tal-Park Nazzjonali ta' Denali, matul is-snin mitu l-fuq minn 130 persuna fuq din il-muntanja. Kull sena bejn 1000 u 1200 xabbatur jittanta jitla sal-quċċata tal-Muntanja Denali u s-sena li għaddiet iktar minn nofshom ma rnexxilhomx. Dan ifisser li Rita hija fost ftit mijiet ta' persuni minn madwar id-dinja li din is-sena jkunu temmew l-isfida b'suċċess. Overall, ovvjament kienet esperjenza totalment sabiħa u differenti minn muntani li għamilt qabel, so ovvjament hija muntanja qalbi ħafna u memori sbieħ ħafna. Permezz ta' din l-isfida Rita qed tiġbor fondi b'rizq l-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandonati u Puttino Cares.